ħalib. Minn x'inhu magħmul il-ħalib? Il-ħalib huwa emulsjoni ta' globuli ta' butterfat ġo bażi fluida ta' ilma. Kull globulu ta' xaħam huwa mdawwar b'membranu li jikkonsisti b'fosfolipidi u proteini. Dawn huma emulsifiers u għalhekk iżommu lil-loqgħod tax-xaħam milli jingħaqdu ma' xulxin u anke jipprevenu li jiġu mkissra mill-attività tal-enżimi li jinsabu fil-ħalib stess. Id-diametru ta' kull globulu ta' dan ix-xaħam huwa madwar 4 mikrometri. F'din il-parti mxaħma tal-ħalib insibu il-vitamini A, D, E u K li jiddewbu fix-xaħam u allura jissejħu fat soluble vitamins. L-iktar strutturi fil-bażi likwida tal-ħalib huma l-molekoli tal-proteini li jissejħu casein. Eluf ta' dawn il-proteini jingħaqdu flimkien permezz ta' calcium phosphate. Hemm 4 tipi differenti ta' proteini fil-casein fil-ħalib u dawn kollha flimkien jagħmlu madwar 80% tal-pis kollu tal-ħalib. Kull mixela ta' casein protein għandha saf ta' kappa casein madwara li għandu ċarġ elettriku negattiv. Peress li kull mixela minn dawn għandha is-saf negattiv, allura kull waħda titbiet mill-oħra u bekk il-mixeli jibqgħu isseparati minn xulxin. Kull globulu ta' xaħam u kull mixella ta' proteini jirriflettu d-dawl b'mod li l-ħalib ikun jidher abjad. Il-ħalib fih xi 12 tip ieħor ta' proteini differenti minn barra l-casein, xi wħud jinħallu fl-ilma u jissejħu whey proteins. Dawn jagħmlu madwar 20% tal-ħalib. Minn barra l-proteini u x-xaħam, il-ħalib ukoll fih il-karbohidrati. L-aktar molekola komuni hija l-lactose illi hija kombinazzjoni ta' glucose u galactose. Fil-ħalib hemm ukoll numru ta' ċelloli tad-dembojot, ċelloli tal-glandoli tas-sider, mammary gland cells, varji batterji u numru kbir ta' enzimi attivi. Qabel dak is-servizz konna fir-Rom il-Club u issa ġejna f'laboratorju ieħor illi huwa il-Production Lab. Mela Viktor, ħankomplu nitkellmu dwar x'isir issa wara li taċċertaw li l-ħalib huwa ta' kwalità tajba. X'isir minnu wara dawk it-testijiet? Sawa, aħna il-ħalib jidħol ġo silos ngħidulhom, ġifieri għandek tankijiet kbar jesaw 50 tonnella ta' ħalib kull wieħed. U mbagħad dak qabel ma ntuħ il-produzzjoni aħna biex jibdew jaħdmuh għall-kartun, għall-rikotta whatever, irridu niċċertifikaw nerġgħu, ġifieri aħna nerġgħu nagħmlu testijiet ġo dal-laboratorju issa biex ngħadduh mit-testijiet kollha biex inkunu nafu li dak is-silo huwa ta' kwalità tajba u tajjeb biex nipproduċu l-prodotti tagħna bih. Ġifieri żgur ma jaqbeż xejn. Ja, ma jistax. Illum il-ġurnata aħna naħdmu fuq sistema ta' HACCP, HACCP, li bil-forsi tiżżomm documentation tal-proċeduri kollha, allura inti tiċċertifika ruħek għal benefiċċju speċjalment tal-konsumatur li l-prodott finali ħajkun tal-aħjar kwalità. U wara li titfgħu f'daw is-silos issir xi pastorizzazzjoni? Żgur, l-importanti li dik l-ewwel ħaġa ta' importanza pasteurization ta' ħalib hija bil-liġi, aħna bil-forsi rridu nippastorizzaw il-ħalib u hemm raġuni ġifieri importanti għax nafu li marda d-dener li tista' tiġi mxelda bħalib nej, allura biex inkunu żgur li l-prodotti tagħna huma kompletament safe nippastorizzaw. U x'inhu l-proċess? Il-proċess huwa proċess qasir kull ma jinvolvi li ssaħħan il-ħalib għal 78 grad. Mux tal-li, aħna tinsiex għana d-diljom bħalib friska u kemm jista' jkun rridu nżommu t-temperaturi tal-prodotti tagħna kemm jista' jkun baxxi biex il-nutriment tal-ħalib nżommuh 100% kemm jista' jkun. Allura ntellgħu għal 78 grad, nżommuh 15 sekonda biss u nerġgħu nkesħuh. Dak il-proċess qasir ta' 15 sekonda huwa biżżejjed biex kemm xi mikrobi fih bħal tipo deliq dawn jiġu meqruda. Il-krema wkoll tippastorizzaw hekk? Il-krema tiġi pasturizzata, però dik trid temperatura kemm iżjed għolja, bil-krema iżjed maquda, trid titellagħha temperatura ta' 84 grad u mbagħad nkunu ċerti li l-krema hija pasturizzata. Hawnhekk qed turini żewġ test tubes li għandhom kulur differenti x'inhuma dawn? Issa, hemm test apposta li huwa speċifiku għal dal-enzim li huwa l-fosfatase kif edna. U wara li tagħmlu dan it-test, il-kulur jindikalek jekk joħroġ kulur blu.
ifisser li l-fosfatase għadu preżenti. Jekk joħroġ l kulur isu gris fil-kannella ifisser li l-fosfatase m'għadux jeżisti, allura l-pastorizzazzjoni saret kif suppost. Tajjeb. Ukoll tiċċekkjaw il-livell ta' aċidità fil-ħalib. Kif tiċċekkjaw dan? Il-ħalib għandu aċidità normali, ġifieri ħalib normali kif joħroġ minn driħ il-baqra, għandu aċidità ħafifa ħafna. Aħna nafu li neutrali pH hija 7, right? Il-pH tal-ħalib huwa madwar 6.7, 6.8, kemm taħt is-7. Issa aħna rridu nkunu żguri li l-ħalib li nużaw fil-produzzjoni tagħna jkun dejjem f'dik l-akwata ta' dik il-pH. U biex inkunu iżjed żgur għax il-ħalib huwa buffer, għandu buffering properties qawwija, minflok nużaw pH meter, nużaw titration, ġifieri nagħmlu titration. U fil-fatt hawnhekk qed naraw il-proċess ta' titration. U nagħmlu titration kontra sodium hydroxide li hija normal sodium hydroxide u skont il-livell ta' sodium hydroxide aħna nkunu nafu il-livell ta' aċidità tal-ħalib. Mela ħanibqu ftit hawnhekk ħalli insegwu dan is-servizz li jmiss li jitratta dwar l-istorja tal-ħalib u kurżitajiet oħra. L-istorja tal-ħalib. Jista' jkun li l-ewwel darba li ntuża l-ħalib kien madwar 6500 sena qabel Kristu. Dan għaliex minn testijiet arkeoloġiċi li saru f'xi oġġetti tal-fuħar li nstabu fit-Turkija indikaw li kien hemm traċċi ta' prodotti magħmula minn ħalib ipproċessat ġo fihom. Madwar 5000 sena qabel Kristu jista' jkun li l-ħalib sar jintuża mill-bniedem bħala ikel. Iżda huwa magħruf li meta bdew jiġu domestikati l-baqara l-ewwel darba, dan ma kienx għall-użu tal-ħalib imma għall-laħam tagħhom. L-ewwel darba li ntuża l-ħalib tal-baqar kien fil-Lvant Nofsani. F'dan iż-żmien il-bniedem x'aktar x'induna li l-valur tal-laħam li kienet tagħti baqra kien ekwivalenti għal sena produzzjoni tal-ħalib tagħha. U baqra dum aktar minn sena tipproduċi l-ħalib, allura kien aktar jaqbel li jrabbi l-baqra għal produzzjoni tal-ħalib qabel ma joqtolha għall-laħam. Estretti ta' DNA li ttieħdu minn skenetri li nstabu f'nies li jgħixu fl-Ewropa ta' fuq fi snin 5500 qabel Kristu juru li dawn in-nies kienu bħal nies l-oħra kollha f'partijiet differenti tad-dinja. Jiġifieri kienu għadhom mhux adattati biex jiddiġġerixxu l-lattosju tal-ħalib, kienu lactose intolerant. Min testijiet li saru fuq reċipjenti li nstabu fl-Ingilterra minn ta' snin 4500 sena qabel Kristu ukoll jindikaw li kienu jintużaw għal ħalib u allura l-konklużjoni tista' tkun li f'dawn is-snin il-bniedem kien juża l-ħalib għal raġunijiet oħra imma mhux biex jixorbu direttament. Studju li sar mill-University College London immexxi minn Mark Thomas u li ġie ppubblikat f'ġurnal PLOS Computational Biology juri li l-ewwel żminijiet meta l-bniedem beda jixrob il-ħalib kien madwar is-snin 5000 qabel Kristu. Minn dan l-istudju nstab li f'reġjun bejn il-Balkani u l-Ewropa ċentrali fejn kien hemm il-kultura linear band ceramic li hija kkunsidrata bħala l-ewwel soċjetà neolitika tal-Ewropa, instab li hawnhekk kien hawn tibdil fil-ġenetika tal-bniedem li jagħmlitu aktar tollerabbli għal proteini u l-karbohidrati tal-ħalib. Jista' jkun li dan it-tibdil fil-ġenetika tal-bniedem saret għaliex dawn in-nies kellhom bżonn tal-vitamina D u tal-kalċju għall-għadam tagħhom. Ħafna minn nies oħra li jgħixu f'partijiet tad-dinja fejn hemm aktar dawl tax-xemx, dawn jibnu l-vitamina D permezz tad-dawl tax-xemx. Iżda jista' jkun li dawn in-nies li evolvew biex isiru tollerabbli għal ħalib ma kinux qed jiġu esposti biżżejjed tad-dawl tax-xemx u għalhekk kellhom bżonn iġibu l-vitamina D minn xi sors ieħor li sar il-ħalib. Biex sar dan l-istudju intużaw computers u simulation models biex jesploraw il-firxa ta' enzimi lactase li huma kapaċi jkissru t-sokkor lactose. L-istudju integra kemm skoperti mill-istudju fuq il-ġenetika u anke informazzjoni arkeoloġika. Wasana fit-tmiem programm ieħor u nittama li l-informazzjoni kollha li kellna ippreparata għalikom sibtuha interessanti. Nixtieq minn qalbi nirringrazzja lil Malta Dairy Products li tawna l-informazzjoni u ospitawna ġewwa il-laboratorji tagħhom. Grazzi wkoll il-Chris Mizzi li ġibet il-filmati u jagħmel il-muntaġġ tal-programmi kollha